Ir-rabja tal-bejja tal-Monti tar-Rabat u dawk li jiffrekwentaw triq Santa Rita biex jagħmlu l-qadi tagħhom mill-Monti qiegħda dejjem tiżdied wara li l-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista fir-Rabat għażel li sakemm isir proġett tal-bini ta' din it-triq il-Monti jimxi għal taħt is-Saqqajja eżattament fi triq it-Tiġrija. Dan wassal biex il-ħadd filgħodu s-Sindku Charles Azzopardi mar jitkellem mal-bejja tal-Monti bi skorta tal-Pulizija fost oħrajn instema' jgħid lill-bejja li l-ilmenti tagħhom mhux posthom fuq Facebook. Dan wara li fil-grupp fuq Facebook People Who Like or Live in Rabat Malta kienu bosta dawk li kkritikaw bl-aħraġ din id-deċiżjoni u mhux biss residenti li lmentaw mill-bogħod u d-diffikultà biex jitilgħu it-tela tas-Saqqajja imma wkoll bejja li saħansitra qalu li lanqas kienu jafu li ttieħdet din id-deċiżjoni. Dan l-istazzjon ukoll żar il-Monti fejn tkellimna mas-Sindku biex jispjega għaliex intażel post barra mill-abitat f'nofs l-għeliqi biex isir il-Monti. Qabel ma tieħdet id-deċiżjoni fejn ċaqla jew ma ċaqlex il-Monti, ittieħdet deċiżjoni importanti ħafna li l-proġett irid isir, it's a must li jsir. Tkellimna wkoll mal-bejja tal-Monti li fil-maġġoranza tagħhom qalu li jew mhux se jarmaw fi triq Tiġrija jew inkella se jarmaw l-ewwel darba u jekk il-beħ ikun ħażin ma jersqux iktar lem. Naħseb li ħataffedwana ħażin jenu. U nisperaw li jerġgħu jitfawna hawnhekk. Il-possibilità hija li hemmhekk ġifieri qed tkun out of the way għalina ġifieri mhux bħal qed fiċ-ċentru hawn. Nofs il-bejja qassa jmorru. Mor jieħdu l-kaxxa u daqshekk. Mhux se jersqu ma xi nies mhux se jinżlu. Aħjar itina triq sewwa u mal-ewwel għax hemm isfel isek maqtuwejn hu. U malmentaw ukoll minħabba l-elementi jekk kif meta tagħmel ix-xita l-miet tar-Rabat u ħaddingli jgħaddu bħalwiet minn din it-triq. Ħajwadbu hemmhekk għal-ħmieġ tajjeb biex isuq il-ħmieġ mhux biex taqra Monti. Hemmhekk anke tagħmel qara mal-temp. Tereq, sensa l-kelma tereq. Hemm ħajoqtluhom. Ħajoqtluhom literalment ħajoqtluhom. Il-ġurnata li jistgħu jaqraw lira sa jerdu ilhom. L-ilma għandu kien wet għalli għandu xi tliet jibda jinżel l-ilma jibqa' ġej. Speċjalment fix-xitwa ma nafx għax hemmhekk jinżel gergu l-ilma wkoll. Ma kollha bżonn ġeski biex tmur hemmhekk. Għax hemmhekk l-ilma tar-Rabat u tħaddingli kollox għal hemm isfel. Taħsbu li ħatibqa' din għad-deċiżjoni wara l-proġett jew dejjem hekk jiġrina ħowna u biex niġu lura ma nafu se jiġri. Tal-istess fejma dawk li l-ħadd filgħodu kienu l-Monti li minkejja li se jsir shuttle service jidher li mhux se jiffrekwentaw il-Monti taħt is-Saqqajja. Saqqajja minn se jmur jgħidilhom biex jinżel bil-mixi u jitla' jifettwaħ tabija. Dal-għodu kulħadd igerger. Sewwa n-nies u sewwa li jbiegħu, kulħadd igerger għaliex taħt is-Saqqajja mhu ħajmur ħadd. Fettwana x'aħna noqogħdu n-nigwet, aħna sawnek nassiju sewwa bħal ma qbadtu ġejt issa. Imma misfel minn issa l-inżejjina, imma speċjalment fix-xitwa biex taqsam is-Saqqajja wkoll. Ejjem il-bot min ħajtlab basket dik it-tela, kif tista' jkun hej? Għannis imġienen jew minn se jmur hemm misfel. Għalta trotta jebem. Mura huwa ġira miskina dil-mara. Jibsa ħafna. Fost il-kommenti li rċieva dal-istazzjon ħafna qalulna li għat-tiġrijiet ta' żwiemel li jsiru propju fit-triq it-Tiġrija, il-Kunsill Lokali jagħlaq it-triq imma għall-bqija biex jaqilgħu l-għajxin tagħhom ta' kuljum ma kienx lest jagħlaq triq alternattiva għal triq Santa Rita.